L-Awtorità Maltija t-Turizmu għandha strateġija ġdida tas-sena 2030. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Lukanda f'San Ġiljan ġi spjegat li din l-istrateġija hija msejsa fuq tliet prinċipji importanti: recover, rethink u revitalize. Iċ-ċermen tal-Awtorità Maltija t-Turizmu Kevin Gulija tenna li għalkemm il-pandemija ħallet impatt negattiv fuq is-settur turistiku, l-istess pandemija ġabet magħha opportunità sabiex tinħoloq strateġija ġdida u aktar konformi mar-realtajiet tal-lum. Dan sabiex is-settur turistiku jerġa' jqum fuq saqajh u min jaħdem fih juża operat sostenibbli. Direzzjoni kemm waslet anke minħabba l-pandemija kien jeħtieġ il naturalment immorru fuq fażi ta' irkupru, però opportunità wkoll sabiex nagħmlu rethink u nagħmlu revitalize tal-industrija. U naħseb illi abbażi fil-bażi tal-dokument kollu hemm il-ħtieġa illi nimxu aktar lejn il-kwalità. Fi prezentazzjoni teknika wkoll id-deputat kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija tat-Turizmu Leslie Vella aċċenna għal komunikazzjoni eċċellenti li kien hemm mal-imsieħba kollha fis-settur sabiex dan il-qasam jaffaċċja sfida bħalma kienet dik tal-pandemija. Il-Ministru għat-Turizmu Clayton Bartolo spjega li parti minn din l-istrateġija diġà bdiet tiġi implementata biex dan is-settur jibda jirpilja mill-effetti tal-pandemija u aċċenna riżultati sbieħ li nkisbu fl-aħħar xhur fejn reġgħu żdidu sew lil-jieli tat-turisti f'pajjiżna. Il-Ministru Bartolo sostna li issa din l-istrateġija ambizzjuża għandha l-għandu koll li tħares lejn l-evoluzzjoni tal-industrija sabiex tkun waħda effettiva żmien twil, dan fil-waqt li tagħti importanza wkoll il-gżira Għawdxija bħala sors importanti ta' turizmu. Ser nwaqfu osservatorju turistiku sabiex bekk naraw illi l-benchmarks u l-KPIs li qegħdin inwaqfu f'dan id-dokument jkun qegħdin jintlaħqu matul il-ħajja kollha tal-istrateġija. Din tal-lum huwa kuntratt mal-poplu Malti Għawdxi kollu kemmu u mas-settur turistiku sabiex bekk naraw illi t-turizmu verament jirkupra ikun aħjar mill-li kien qabel il-pandemija u fl-istess waqt jilħaq livelli sostenibli għas-snin il-ġejjin.